Oh, Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders, such rose in wreathed hands, blossoms in every season. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għall-aħħar program tagħna ta' qari spiritwali li jitul din l-iskeda laqqana ma' Santa Rita minn Kaxxja. Rajna bil-ktieb verżjoni ġdida ta' din il-qaddisa skont sejbiet ġodda insejħu fostna. It-Trinità qaddisa fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Talba lil Santa Rita ngħidula. Santa Rita, nitolbok tenni biex inħares lejk, lejn id-batija li inti għaddejt minna u minkejja kollox mhux biss bqajt temmen, iżda tlabt lil mulej biex jagħtik xewka mill-kuruna tax-xewk tiegħu biex bekk taqsam miegħu dik l-agonija li huwa ġarrab bl-imħabba għalina. Għamel li btalbek anki jien inkun kapaċi niflaħ għal kull dbatija ħalli meta l-mulej jisejjaħli nieħu l-premju li nibqa' ngawdih għall-eternità bħalma għamilt int. U llum hekk f'dan l-aħħar programm eżis semmija nippruvaw naraw x'hemm li jiena nista' nieħu minn din il-qaddisa biex ħajti tagħmel qabża ta' kwalità fil-ħajja spiritwali tiegħi. Biex titnissel fija iżjed paċi u tranquillità li jaf jagħti biss il-mulej tagħna Ġesu. Santa Rita dan skopritu u għexitu. Jien u int x'se nagħmlu? Santa Rita semmija kif smajna tul din l-iskeda saret qaddisa għax għamlet dawk l-għażliet li rriflettew il-mamudija u l-maturità tagħha bħala dixxiplu ta' Ġesu. L-għażla ewlenija tagħha tul il-ħajja kienet li tikkopera b'mod ġeneruż mal-grazzja ta' Alla. Iżda kienu meħtieġa bosta żliet żgħar biex dan iseħħ. Bil-ħafna żliet żgħar u anke kbar li għamlet din il-qaddisa hija ġiet meqjusa bħala il-mara eżemplari ta' kull żmien, il-bieraħ, illum, għada, xempju ta' xebba, ta' mara miż-żewġa, ta' ta' armla u ta' reliġjuża. Waħda mill-għażliet li żgur kellha bżonn tagħmel b'mod kontinwu dil-qaddisa tagħna Rita kienet dik li taħfer. Kemm għandna bżonn nirriflettuha din, taħfer. Qatt tinsewa din eżis semmija li l-mulej tagħna Ġesu u psikoloġist mill-aqwa u meta qallek aħfer din qala l-ewwel nett favur tiegħek ta' għax meta toffri l-maħfra titnissel fik paċi ġewwinija li mhux ta' min jitlifha. Dan il-qaddisa tagħna Santa Rita femitu u għexitu. Mis-sema llum qed tgħidilna eżis semmija ippruvaw għamlu bħali, ifmuha u għexuha offru il-maħfra u jiggustaw ir-riżultat li mhux ħlief ferħ u paċi ġewwinija.
Din il-maħfra għada moda llum, isaqsi Papa Franġesku. Isemgħux għalilna dwar il-maħfra fl-4 ta' Awwissu 2016. Dik tal-maħfra bla dubju ta' xejn it-triq għallima li rridu nimxu fija biex naslu f'dak il-post, f'liema post, fil-ġenna. Diffiċli taħfer kemm jiswilna li naħfru lill-oħrajn qed jgħid il-Papa. Imma naħsbu ftit x'rigal kbir għamlilna l-mulej meta għallimna naħfru. Jew tal-anqas li konna rrieda li naħfru biex immissu bidejna il-ħniena tal-missier. Nafu għal-parabola li bija Ġesu jallimna naħfru fiċċu Mattew kapitlu 18, versi 21 sa 35 ta' dak il-qaddej li kellu jagħti 10,000 talent u sidu ħafirhomlu. U dan l-istess qaddej ma rridx jaħfel lil sieħbu li kellu jtih biss mid-denar. Fuq kollox għaliex għandna naħfru lil persuna li għamletilna d-deni għaliex. Għax konna aħna l-ewwel li ġejna maħfura u bil-wisq aktar. Ma wħad fostna qal il-Papa li ma ġiex maħfur. Kull wieħed u waħda ħajaħseb. Iva zissemmija naħsbu fis-skiet fl-affarijiet koroħ li għamilna u kif il-mulej dejjem ħaffrilna. Il-parabola tgħidilna propju dan, kif Alla jaħfer lilna hekk ukoll aħna jeħtieġ naħfru lil min jagħmlilna d-deni. Din hi tmellisa tal-maħfra, il-qalb li taħfer. Iva, il-qalb li taħfer tkun qed tagħti tmellisa. Kemm aħna mbedin minn dak il-ġest jgħidilna l-Papa. Ħafna drabi f'qalbna ngħidu, iva, issa tpattija. Il-maħfra hija ġoħra. Preċiżament bħal fit-talba li Ġesu għallimna fil-missierna meta ngħidu aħfrinna dnubietna bħal maħna qed naħfru lil min hu ħati għalina. Dawn huma dnubietna quddiem Alla u min hu ħati għalina hi dik il-persuna li lila anki aħna rridu naħfru eżis semmija. Ekku nerġaw induru eżis semmija lejn il-qaddisa tagħna Santa Rita u naraw se tkompli tallimna. Fija nsibu wkoll li hi mudell tad-devozzjoni lejn il-passjoni ta' Ġesu. San Bernard jgħidlek fuq din id-devozzjoni lejn il-passjoni ta' Ġesu. Fost id-devozzjonijiet l-oħrajn kollha jgħid l-aktar fi żgur, l-aktar taqlieħ u l-aktar universali għal kull stat tal-bniedem hi li niffissaw għajnejna lejn il-kurċifiss u nimmeditaw il-passjoni ħarxa li sofra għalina il-maħbub tagħna Ġesu.
Permezz ta' din id-devozzjoni, Santa Rita kisbet il-grazzja u l-qawwa kif smajna tul din l-iskeda biex taħfer, issofri, dbati, tgħin u tagħmel it-tajjeb biss f'ħajjitha. U nixtieq eżis semmija hawn ninsaqsi ftit li l-nifsi l-ewwel waħda ta' u lilek. Int, x'għażliet qed tagħmel f'ħajtek? Daw l-għażliet huma favur Kristu u s-saltna tiegħu. Huma favur ħajja nisranija, tajba u qaddisa. Huma għażliet li bihom tikber fil-virtù kif għamlet il-qaddisa tagħna Santa Rita. Ejjew issa nduru lejn il-qaddisa tagħna Santa Rita u ngħidula. Aħna rridu ninaqdu miegħek biex infaħru u ninżuħħar il-mulej li rrid iqiegħdek bħala mudell ta' kif għaraft tixbaħ lil Ġesu u buħsibna nimmeditaw il-virtujiet tiegħek, speċjalment il-maħfra, l-imħabba u l-paċenzja li bihom għaraft taċċetta għal bosta snin u tieħu sem partikolari fil-passjoni ta' Kristu Salvatur tagħna. Aqalanna d-don Santa Rita tal-perseveranza u l-grazzja li ngħixu bi spiritu ta' fidi il-jiem kollha ta' ħajjitna biex bħalek ikunu jistħoqulna il-wedid ta' sliem u glorja lil mulej Ġesu għalalna bil-passjoni u l-mewt tiegħu. U llum hekk eżis semja nixtieq f'dan l-aħħar programm insemmalkom silta mużikali verament sabiħa li ġġib l-isem O Come Saint Rita. Fija se nistidnuha lil Santa Rita tiġi u tenna fil-vjaġġ ta' ħajjitna. Se nuruha li aħna nafdaw iva fija. Se nitolbuha biex bl-interċessjoni tagħha il-mulej Ġesu itina l-kuraġġ u jispirana nimxu fuq l-eżempji sbieħ li tatna hi tul din l-iskeda. Nisimgħu s-silta. Oh, come, Saint Rita, come to my aid. Oh, come, Saint Rita, and help me. Comfort me, I trust in you, glorious Saint Rita. Pray to God on my behalf, Holy Saint Rita. Oh, come, Saint Rita, come to my aid.
Oh, come, Saint Rita, and help me. May your example encourage me, blessed Saint Rita. Inspire me to carry my cross, holy Saint Rita. Bring me to deeper love of God and my neighbor. Lovely Saint Rita, so humble, so pure, I promise to bless and sing thy praises forever. Comfort me, open doors, and grant thou favor. Oh, come, Saint Rita, come to my aid. Oh, come, Saint Rita, and help me. Oh, come, Saint Rita, come to my aid. Oh, come, Saint Rita, and help me. Issa se naqra dis-semmija. Kurunella lil Santa Rita miktuba minn Monsignor Luigi Vella. Verament sabiħa u tajjeb li namlu attenzjoni għal-klim li fija. Nifirħulek, Santa Rita, għaliex l-anġlu ġib l-aħbar qabel xejn ma dert fid-dinja la qaddisa tkun mill-kbar. Deħ mis-sema fiss il-maħfra għaqalanna ta' kull ħtija u li nimxu fil-virtu biex niżżejnu bil-qdusija. Miż-żużija ħrabt id-dinja biex tannaqt mal-kurċifiż. Fiskit waħdek fih miġbura ma ħabbejx ħlief lilu biss. Il-qalb tagħna ħol mid-dinja, la tħallix li tqarraq bina biex nirbħuha tal-passjoni kbira imħabba nissel fina. Intarrast fi żwieġ lil Pawlu biex rabbejtu żewġ ulied. Sew miż-żewġa u xħin sfajt tarmla għal ħdan talla 3 ġbiet. Għamel b'talbek illi nsofru għal dnubietna lem u slaleb u bil-sabar kull dbatija il-qalb tagħna dejjem teleb. Lil-kefrin qatlu l-żewġek bil-qalb kollha int ħfirtilhom kif Ġesu lilna Marjallem bġejt id-deni ħallastilhom. Lil kull min jagħmlilna d-deni bil-ġid tagħmel li nħallsuh sabiex dejjem ħanin magħna lil Ġesu nistgħu insibuh. Għal sentejn armla fis-seklu akkis ġismek bit-tbatija għalhekk kont ruħ innoċenti safja dejjem minn kull ħtija. Jekk le nistgħu għal ħtijietna warajk nimxu bl-innoċenza, għamel b'talbek li nitħajru nimitawk fil-penitenza. Ġesu daħlek bi kbir għaġeb reliġjuża agostinjana, tak minn rasu xewka f'moħħok b'turment kemm għext int ferħana. Meta naħsbu fil-passjoni li Ġesu sofra biex fdina, il-qalb tagħna b'xewka tnigges biex għad-dnub issir sobina.
wara ħajja ta' qdusija, ruħek kella biex titenna, x'ħin żaruk Ġesu u Marija stednuk għal ġewwa l-ġenna. Xorti jkollna u Santa Rita, nimitawk fil-virtu tiegħek sabiex wara il-mewta tajba niġu il-ġenna ingawdu miegħek. Biex biħlas ta' kemm ħabbejtu fl-art ġeħjati Ġesu l-ismek baġeb kbir għamel li f'qalbek bla mittifes jibqa' ġismek. Għamel int li ruħi tibqa' bla mittifsa minn kull ħtija sabiex fjum il-ħaq Ġesu xi kundanna ma jsibx fija. Miegħek tifraħ ir-ruħ tagħna għax kemm lejk irrikorrew fil-hemm tagħhom bit-talb tiegħek mejjunin fiss dejjem ġew. F'kull bżonn tar-ruħ u l-ġisem li tolbuk taqbes għalina fl-aħħar sliet maladu għenna biex rebħalla fuq u jtina. Amen. Santa Rita, qalb imfawra bl-imħabba itlob għalina. U qabel nagħlqu eżis semmija kien nixtieq ngħidu talba li verament hi bżonn juża. O Santa Rita, int li kont bint arusa u għom vera nisranija bit-talb imqaddes tiegħek quddiem il-qalb ħanina ta' Ġesu, idħol għaż-żgħażagħ, għall-miżżewġin, għall-ommijiet kollha tagħna ħalli bħalek jarfu x'inhi r-rida t'Alla. Għalihom speċjalment f'dawk il-waqtiet li ma jkunx faċli taraf x'qed jitlob minnek Alla. Ejnhom ħalli fuq l-eżempju tiegħek isibu l-qawwa ġejja minn Alla fid-deċiżjonijiet tagħhom. Għamel b'interċessjoni tiegħek quddiem Alla li tissewwa din il-ħsara li qed naraw dejjem tikber fil-familji u fis-soċjetà bil-ksur tal-fedeltà fiż-żwieġ, bin-nuqqas ta' impenn fit-trobbija tal-ulied u bil-qtil ta' wlied innoċenti. Mhux minħabba fek ħafna rwieħ qegħdin jgħixu mbedin minn Alla u fid-dnub, imdawrin aktar lejn l-art u l-pjaċiri tad-dinja milli lejn is-sema fejn biss tinsab il-milja tal-għena u tal-imħabba. O Santa Rita, vera ġbija ta' Ġesu, iġbed lejh il-qlub u l-imħuħ tal-membri tal-familja kollha tagħna u bl-eżempju tiegħek għallimhom jgħixu l-ħajja fil-familja tagħhom kifex ta' int, fl-imħabba, fil-rispett, fis-servizz ta' xulxin u fuq kollox fil-qadi ta' dmirijiet kollha skont il-kmandamenti ta' Alla u t-talim ta' Ġesu u tal-Knisja tiegħu. U llum eżis semmija hekk bil-qalb jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li tul din l-iskeda kont magħna għal dawn il-programmi. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem miegħek. O Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders. Such rose in Rita's hands, blossoms in every season.